Jista' wieħed ineħħi l-kont tal-Facebook wara li jkun ikkrejah? Jeżistu ċirkostanzi fejn wieħed jista' jneħħi l-kont tal-Facebook tiegħu. Meta wieħed ineħħi l-kont tal-Facebook, l-informazzjoni kollha ta' ġo fih titlaq u għalhekk meta xi ħadd jipprova jfittex il-profil tiegħek ma jsibux. Biex wieħed ineħħi l-kont tal-Facebook irid imur fuq il-vleġġa li tinsab din il-buttuna Home u wieħed irid jafas fuq Account Settings. Wara li wieħed jikklikkja fuq Account Settings, awtomatikament tieħdok fis-sezzjoni General Settings. F'din is-sezzjoni insibu gruppi differenti ta' Account Options. Min hawnhekk wieħed irid jikklikkja fuq Security Options li tinsab eżatt taħt General Account Settings. Wara li wieħed jikklikkja fuq Security, awtomatikament jieħdok fil-paġna tas Security Settings. Biex tneħħi l-kont wieħed irid jikklikkja fuq Deactive Your Account. Meta wieħed jikklikkja fuq Deactive Your Account, titla' paġna differenti li jkun jisimha Are you sure you want to deactive your account? F'din il-paġna Facebook qed jitolbok raġuni għal xi ħadd tneħħi l-kont tiegħek qabel tiffinalizza l-proċedura. Meta wieħed jażel ir-raġuni, jafas Confirm biex wieħed jistabbilixxi r-request tiegħu. Qabel ma tiġi proċessa, jerġa' jitolbok iddaħħal il-password.